Identifikata bħala Agostina Grek, il-mara li tilfet ħajjita traġikament il-ħadd wara nofsinhar fil-Marsa wara li waqgħet sular f'sit ta' kostruzzjoni fi Triq Azzopardi. Pulizija għaddejja bl-investigazzjonijiet brabta ma' dan l-inċident sfortunata kif skont informazzjoni pubblikata mill-ġurnal In-Nazzjon, il-mara ta' 64 sena minn raħal ġdid marret f'dan is-sit biex twassal ikel lil xi qraba illi kienu qed jagħmlu xogħol fil-binja. Mill-ewwel indikazzjonijiet jidher li l-mara marret istess bl-ikel sabiex ikunu jistgħu jieqfu għal xi ħin minn ħidmiethom ħalli jieklu xi ħaġa. Iżda, sfortunatament, dan il-ġest sabiħ f'ħankatgħin inbidel fi traċedja wara li għal xi raġuni spiċċat waqgħet ta' solar. Persuni fil-post li tkellmu man-Nazzjon spjegaw ix-xokk kbir li kellhom fuqhom b'xeni deskritti bħala taqsim il-qalb u mumenti ta' konfużjoni bit-tim mediku jasal fil-post minnu fih. Madankollu l-isforzi tagħhom kienu kollha għal xejn bil-mara tiġi ċ-ċertifikata mejta fil-post. Bil-każ ġiet infurmata l-Maġistrat tal-Assa Gabriella Vella illi ħatred diversi esperti sabiex jassistuha fl-inkjesta. Din kienet il-5 fatalità din is-sena fejn persuna waqgħet traġikament minoli u f'ħafna minn dawn il-każi għadhom għaddejjin anke l-investigazzjonijiet neċessarji min-naħa tal-OHSA.